Fil-jum tal-ħatra tiegħu bħala iċ-ċermen il-ġdid tal-Awtorità tal-Ippjanar, Emanuel Camilleri rifjuta li esprimi l-opinjoni tiegħu dwar jekk Malta hix vittma ta' żvilupp żejjed illi mhux sostenibbli. Dan ħareġ fil-Parlament waqt laqgħa tal-Kumitat Parlamentari għal ħatrit Pubbliċi fejn Emanuel Camilleri ma rridx jagħti l-opinjoni tiegħu dwar il-kwistjoni tal-iżvilupp esaġerat f'pajjiżna minkejja ir-rapport li sar mill-Uffiċċju tal-President ta' Malta indika li numru ta' Maltin u Għawċin mhumiex kuntenti bil-mod kif qiegħed isir l-iżvilupp. Camilleri ġie maħtur bħala chairperson tal-awtorità fl-istess laqgħa b'4 voti kontra 3. Emanuel Camilleri kien it-tieni persuna nominata mill-Gvern għal dan l-irwol fit-tmexxija tal-Awtorità tal-Ippjanar wara li l-ewwel isem dak ta' Anthony Borg kellu jiġi rtirat wara li hu stess ammetta li darba ġie offrut envelope fejn huwa naqas milli rapporta l-każ. Iċ-chairperson il-ġdid tal-Awtorità tal-Ippjanar propjament jaħdem bħala accountant u għandu storja twila ta' ħidma fis-settur pubbliku u kien ilu chairperson tal-Privatization Unit fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru sa mill-2013. Tul din il-laqa huwa ġie mistoqsi numru ta' drabi mid-deputati nazzjonalisti Adrian Dalija, Ċuli Zara u Karel Aquilina dwar kif il-PA tista' timxi l-qudiem u jekk jara xi ħaġa ħażina fih dan l-istess awtorità. Camilleri wieġeb li minn barra ma jarax xi ħaġa partikolari li hija ħażina. Mistoqsi jekk hux lest li jagħmel pubblika id-dikjarazzjoni tal-assi tiegħu, Camilleri wieġeb fin-negattiv u saħaq li dawn huma materji personali. Mistoqsi dwar jekk qatt irċieva telefonati mill-Ministri, fil-bidu qal li ma kienx irċieva, fil-waqt li ftit mumenti wara qal li kien irċieva xi telefonati.